l-lumedin ġewwa d-Domus Romana ġewwa l-Imdina. Fejn naraw żewġ affarijiet artefatti li nstabu fil-viċinanzi li huma marbutin strettament mal-ħajja soċjali ta' ġewwa dar Ruman. L-ewwel uġġett huwa marbut ma' tfal, ma' tarbija. Fil-fatt hija ċekċieka żgħira magħmula mill-għadam li nstabet fil-fdalijiet ta' madwar id-dar Rumana. Ma mhux bil-fors instabet ġodi d-dar, però hija waħda mill-uġġetti li nstabu fil-viċinanzi. Din iċ-ċekċieka hija uġġett sabiħ ħafna żgħir li mal-ewwel jilqak għall-intimità tiegħu għax meta tarah mal-ewwel taħseb f'tarbija żgħira li kienet imwielda u għexet fil-viċinanzi fil-belt antika ta' Melite. L-uġġett ieħor huwa kompletament oppost, huwa dak li ngħidulu writing li huwa qisu l-embut tal-ħġieġ, iddekorat forma ta' bebbuxu, li nstab ġa qabar fil-viċin tar-Rabat, u dan kien marbut mal-logħba li kienet issir waqt waħda mill-ikliet li kienet issir ġodar sinjura bħal din li għandna hawnhekk. Fil-fatt, dawn l-ikliet kienu jdumu għal sigħat twal, kienu wkoll meqjusa bħala parties, allura kienu għamlu wkoll affarijiet biex jieħdu gost inkluż slop li llum insejħu long drinking games fil-verità. Waħda minn dan il-lob kienet li persuna trid iżżomm dan ir-writing, dan isu l-embut, u persuna oħra qed tferrala l-imbit minn fuq u trid iddaħħal l-imbit ġo ħalqha. Tinstema bħala logħba faċli, però mhux bi forsi tkun faċli wara xi tazza jew tnejn imbit qawwi bħalma dak li kienu jieħdu r-Rumani. Futur lill-passat tagħna.